Merba għal dan l-episodju ġdid fuq l-istazzjon tagħna Rescoli by Carlo. Tinsewx tagħmlu subscribe fuq il-channel tagħna u tafsu dik il-qampina biex tiġu notifikati kull meta jitla episodju ġdid fuq il-channel tagħna ovvjament. Mela, tinsewx il-channel tagħna jismu Rescoli by Carlo. Bħal kull ħaġa li għandna fuq is-social media. Mela, illum ħankunu qegħdin nitkellmu fuq din il-biċċa mara li għandi hawnhekk ħdejja. Biss qabel nixtieq ninfurmakom li aħna xi kultant ikollna dawn il-biċċiet partikolari ta' amara kif tistgħu taraw ukoll daw tliet biċċiet għandna hawnhekk fuq xulxin għandna din il-banketta li hija oriġinali minn żminijiet tas-sebgħinijiet. Għandna din il-biċċa amara hawnhekk li għalkemm tidher li hija ġdida fjamanta hija biċċa amara li kienet tal-erbajnijiet, ġifieri qegħdin nitkellmu fi żmien il-gwerra. U l-biċċa ta' taħt hija wkoll biċċa antika li hija mid-century, bażikament għandha il-kantunieri tagħha maħdumin apposta għat-tont qed jerġgħu jiġu invoga dawn il-biċċiet tal-amara, kull ma minna aħna tajnija tindifa tajba ħallejna l-wiċċ kif kien biex nipproteġu l-istorja tagħha imma li xkaffa t'isfel tajnija sbajnija bl-abjad bid-deżilmi tal-alfresco mill-French Furniture Paint u mbagħad tajnija brown wax biex intuha laqta naqra iktar antikizzata. Mela, ħammorru għal din il-biċċa mara li għandi ħdejja hawnhekk. Din il-biċċa mara li għandi hawnhekk kienet kif ngħidu llum il-ġurnata friġġ. X'kien jiġri f'dak iż-żmien? Mela, li xkaffa il-biba t'isfel jekk tinnutaw din qisha komodina. Fil-fatt hija larder, bl-Ingliż jgħidulha larder fejn isfel kienet tkun magħluqa kollha bi pjanċi u insulata, ġuri kellha insulation biex affarijiet li jridu jibqgħu għal frisk bħal ħalib pereżempju jew laħam jew priżet li kienu jinxtraw dak iż-żmien kienu jibqgħu friski għal ftit jiem. U li xkaffa ta' fuq kienet tinżamm bli xkaffar fejn kienu jinżammew il-preserves u wkoll xi affarijiet oħrajn bħal żjud u xaħmijiet li kienu jintużaw dak iż-żmien u hawnhekk dawn kienu jibqgħu wkoll friski għax minn taħt il-friski jitla' l fuq u ma kienx ikollhom problema li l-prodott ħajinqata' li ħajiskadi fl-istess ġurnata ma kien jieħu ftit iktar jiem biex jibqa' jinżamm. Mela, x'għamilna fuq din il-biċċa mara din ġiet imqaxxra u mnatfa mill-antik store li huwa is-sur Bezzina, biċċa xogħol kbira u wkoll ir-restawrant kas-saqaj tagħha din il-biċċa xogħol u aħna li għamilna ġewwa żbajnieh bis-salt of the earth li huwa bil-range tal-laser range tal-French Furniture Paint u fuq barra il-kulur huwa Scotch Mist li wkoll huwa mill-laser range dal-kulur huwa partikolari joġobna ħafna għax huwa kulur vera klassiku u vera jmur ma' ħafna kuluri oħrajn u dekori oħrajn. X'għamilna iktar mela żidna daw il-molds li huwa mill-wood you bend u ħannihom fin-nofs ta' kull panel, fil-fatt hawn tnejn, u mbagħad wara li waħħalna u li żbajna kollox tajna ftit gorgeous gold mill-prodotti tal-French li jisimhom Frenchin li huma metallics hemm kuluri differenti fejn intom tistgħu tażlu biex tagħtu shades differenti fuq l-amara tagħkom. U bil-gold għamilna il-molds u għamilna it-truf ta' din il-biċċa xogħol few il-panel hawnhekk għamilna l-pumi u għamilna l-boċċi li hemm tas-saqaj isfel.
Fl-aħħar il-wiċċ ħallejnieh fuq l-injam, kull ma tajnieh wash bil-kulur u l-wash ħaf ftit mill-kulur imma il-vina u l-injam ma baqgħet tidher u fl-aħħar tajna il-browning wax li aħna inħobbu nużaw ħafna. Tajna l-browning wax hawnhekk, ġifri fejn hawn ċertu dettalji u ċertu daqqiet. Reġgħu ħarġu għax tajna il-wax biex kemm jista' jkun tibqa' xorta antikizzata għalkemm hija klassika u tmur ma' ħafna dekor ieħor fid-dar tista' tintuża anke bħala komodina. Ovvjament hija xi ħaġa oriġinali, xi ħaġa li m'intomx ħassibu kuljum u f'kull ħanut xi ħaġa rari u tajjeb li tkunu tafu li din qiegħda għal beħ fil-ħanut tagħna Rescoli by Carlo. Allum daqshekk niltaqgħu darb'oħra sakemm nerġgħu niltaqgħu ta'